Il-Baħar Mediterran għadu mimli b'immigranti li qed jippruvaw jagħmlu l-vjaġġ mill-Afrika ta' fuq lejn l-Ewropa. L-Istaff Sergeant Ċiberras li huwa l-Master tal-Papa 23 Opra tal-Baħar tal-Forzi Armati ta' Malta iddikjara ma' One News li s-sitwazzjoni hija waħda allarmanti. Is-sitwazzjoni kif qed tgħid sewwinti hija allarmanti ħafna. Qed ikun hemm ħafna dgħajjes b'immigranti fuq il-baħar, qed ikunu il-ħin kollu fil-periklu. U aħna il-ħin kollu minn każ għal ieħor. Il-ħidma fuq il-baħar tibda minn filgħodu l-każi ta' assistenza qed ikunu spissi. L-ekwipaġġ tal-Papa 23 qed ikunu involut f'operazzjoni wara oħra. Iktar mill-lejl, iktar mill-ġurnata jibda. Għax nibdew minn filgħodu, ġieli kellna 3 każi jew 4 f'24 siegħa. Jibqa' għaddej ġifieri bil-lejl kollox. Il-fatt li għandek id-dlam minn tixtara dawn ikunu mingħajr dawl, ikunu mingħajr xejn li jaqbadhom ir-radar għax ikunu fuq dinghies tal-lakstu ir-radar ma taqbadhomx, ikunu baxxi ħafna mal-baħar. Periklu għalihom, periklu għalina. Jitkellem ukoll dwar l-operazzjoni tal-lejl bejn is-Sibt u l-Ħadd li waslet biex pajjiżna daħlu 128 emigrant. Sfortunatament il-ħaqna wasalna fid-dlam, allura kienet diffiċli għalina illi insibuhom. Għamilna ħilitna kollha u fl-aħħar sibnihom, daw kienu f'periklu li ħajjerqu, d-dingi kien nieżel u ma kienu f'panik. Allura iktar jagħmililek diffiċli illi ħataħdem għax meta jibdew jippanikjawlek ikun hemm ħafna nies. F'da l-każ kien hemm 128 kien hemm ammont sostanzjali, id-dingi ma jkunx ta' xi saħħa. Fl-aħħar xhur fl-Italja daħlu 20,000 immigranti u mill-esperjenza Staff Sergeant Ċiberras jgħid li s-sitwazzjoni ftit li xejn tidher li se titjieb. Qed naħseb illi dak huwa il-każ illi ħajjiżdiedu il-temp qed jagħmilhom iktar faċli illi min ikun irid jitlaq ħajitlaq u naħseb illi ħajkun hemm illi oħra bħalma kellna bejn is-Sibt u l-Ħadd.